Skont ċifri maħruġa mill-Kummissjoni Elettorali fil-jum tas-Sibt ivvutaw aktar minn 90% ta' dawk li kienu eliġibbli li jivvutaw fl-early voting. Fil-fatt, matul il-jum tas-Sibt, ivvutaw dawk li jinsabu fid-djar tal-anzjani, fil-ħabs u anka dawk li għal xi raġuni mhux se jkunu jistgħu jivvotaw fit-30 ta' Mejju. Għal din l-elezzjoni kienu rreġistrati 16,402 persuni illi minnhom ivvutaw 14,818 u ċoe aktar minn 90% ta' dawk irreġistrati. Il-votazzjoni se tkompli nhar it-tlieta 26 ta' Mejju għall-Pulizija u anka għall-ASCs. Fit-28 ta' Mejju issir il-votazzjoni fl-isptarijiet biex imbagħad fit-30 ta' Mejju il-kumplament tal-poplu ikompli jivvota f'din l-elezzjoni ġenerali.